Iż-żewġ rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fil-Kummissjoni Elettorali Angelito Xiberras u Antoine Portelli fl-aħħar jiem irriżenjaw minn din il-kariga. Żvela dan il-Gazzetta Kulħadd li qalet kif din kienet l-aħħar daqqa ta' ħarta tmexxija ta' Idri Ndelija li kien proprju li għażel lil Xiberras u Portelli għal dan ir-rwol importanti sentejn u nofs ilu. Dan kollu jżid mal-emorraġija li qiegħda ssofri tmexxija attwali f'Tal-Pjetà u mal-manuvri li qegħdin isiru minn dawk li akkosta kollox iridu jtajru lil Idri Ndelija minn kap. Fl-ittra tar-riżenja tagħhom li bagħtu nhar l-erbgħa li għadda, Xiberras u Portelli indikaw li qed jagħmlu dan proprju biex jagħmlu l-wisq għal ħaddieħor u l-Partit Nazzjonalista jkun jista' jressaq l-ismijiet ta' oħrajn flokhom. Fit-12 ta' frar li għadda kien ġie rrappurtat li Xiberras irriżenja mill-Uffiċċju Elettorali Nazzjonalista ftit sigħat wara laqgħa taħraq tal-Eżekuttiv. Biż-żewġ postijiet battalla jista' ma jkunx hemm konformità mal-liġi sakemm ma jinħatrux żewġ persuni oħra sa tmiem il-ġimgħa d-dieħla. Fil-partit f'Tal-Pjetà diġà kien hemm nuqqas u ksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti, meta dam 3 xhur biex isib min jokkupa l-pożizzjoni ta' teżorier wara r-riżenja ta' Antoine Zammit f'Settembru li għadda, biex finalment kellu jkun l-eks viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo li tabba wkoll din ir-responsabilità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.